Is-sena l-ġdida ġabet freħ ġdid b'ċelebrazzjonijiet mifruxa madwar Malta u Għawdex. Filwaqt li kienu bosta li jażlu li qattaw l-ewwel ta' sena d-dar għall-kwiet mal-familja jew maħbib f'xi parti, oħrajn fl-eluf tagħhom qattaw l-aħħar ftit minuti tal-2012 u l-ewwel minuti tas-sena ġdida l-2013 f'attivitajiet fil-beraħ li ġew organizzati. L-attrazzjoni prinċipali kienet dik organizzata bil-Kunsilli Lokali tal-Belt Valletta u l-Florjana e kif għall-ewwel darba ingħaqdu flimkien f'kollaborazzjoni bejn iż-żewġ kunsilli. L-attività ewlenija kienet fi Pjazza San George kif bosta bands u kantanti joffrew spettaklu matul is-serata u ma' tokki ta' nofs il-lejl sar il-countdown tal-ewwel tas-sena fl-istess pjazza. L-attivitajiet fil-Florjana mbagħad saru fuq il-fosos tal-Florjana b'serata ta' mużika u spettaklu minn talent lokali li ħadu l dawk preżenti fi vjaġġ mużikali mis-snin 60 sal-preżent. Akkumpanjat minn spettaklu ta' dwal mortali u mużika, il-countdown għas-sena ġdida fil-Florjana ġie proġettat fuq il-faċċata tal-Knisja ta' San Publiu.